F'ċerimonja fil-Ministeru għall-Ġustizzja fil-Belt 22 notari nataw il-warrant biex wara snin ta' studju kunu jistgħu jipprattikaw il-professjoni tagħhom. Il-warrants ingħataw mill-Ministru għall-Ġustizzja, Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima fil-preżenza tan-Notar tal-Gvern Keith German u l-President tal-Kunsillu Notarili Graziella Aġus Farrugia. Fil-waqt li ferħitilhom għas-suċċess tagħhom fl-istudji, Aġus Farrugia qasmet ta' punti man-notar għall-ġodda biex iservu lill-klijenti bl-akbar sens ta' professjonalità u serjetà. Dan stqarritu fl-ambitu tal-fatt li waqt li notar huwa professjonist u wkoll uffiċjal pubbliku. In-notar tal-Gvern min-naħa tiegħu tkellem dwar it-tiġdid li din il-professjoni wkoll mistennija tgħaddi minnu fil-futur qarib. Allum leħqu 22 notar u ta' minn ngħidu li anke bħala statistika leħqu s'issa għandna notara prattikanti 399 li minnhom kważi iktar minn nofs huma nisa, ġifieri molbija huma rġiel. Illum ukoll in-notara daħlu potenzjalment għal-era ġdida ta' kontratti għaliex nafu li pajjiżi oħra llum qed jagħmlu anke saħansitra kontratti b'firem diġitali wkoll u anke permezz ta' video conferencing u nawguraw li dawn in-notara se jitlu f'din l-era kollha jrid Malta tibda tadotta wkoll dawn is-sistemi. F'kumment ma' dan l-istazzjoni il-Ministru Grima stqar kif dawn il-professjonisti huma msejħin biex jassistu lill-klijenti tagħhom fl-aktar ċirkostanzi delikati ta' ħajjithom. Għaldaqstant enfasizza l-importanza tal-etika. U allura f'dan kollu huwa importanti ħafna l-etika li tgħinek anke tibdi dik li hija reputazzjoni. U żgur li wara it-taħriġ illi ingħataw wara l-eżamijiet illi anke saru sabiex wieħed jara li dawn il-persuni jkunu idonji għal dan il-warrant, illum qegħdin naraw dawn in-nies illi ħajkunu jistgħu jipprattikaw propju fil-professjoni illi għażlu huma professjoni li tant hija nobbli u importanti fis-soċjetà.